Aid to the Church in Need I Fondazzjoni Pontificia għax jimmexxija mill-Vatikan. 10 snin ilu fetħet uffiċċju f'Malta li jingħaqad ma' 23 oħra li l-organizzazzjoni għandha f'pajjiżi differenti. Id-Direttur Nazzjonali ta' Aid to the Church in Need Malta, Stephen Aksisa, qal li matul dawn is-snin għenu Kristjani li tilfu kollox fi gwerer, faqar u persekuzzjonijiet. Minn ġewwa l-Pakistan fejn għandek minoranza tal-Kristjani, però iktar minn hekk qed jiġu abbużati għaliex tfal ta' età żgħira jiġu maħtufa u qed nitkellmu f'daw il-forced marriages u hekk, fejn il-familji tagħhom m'għandhomx dritt tal-aċċess u lanqas għandhom mezzi ta' kif jaċċessawhom it-tfal. Ġifieri hemmhekk qed nidħlu fuq livell ta' advocacy, jiġifieri nqabdulhom l-avukati u hekk biex jieħdu dak li hu bid-dritt tagħhom u jirripatrijaw it-tifla jew it-tfal lura mal-familji tagħhom. Imma mbagħad għandek postijiet bħal meta qed nitkellmu s-Sirja u l-Lebanon fejn qed ngħinu familji li sfortunatament laqqas għandhom x'jieklu u laqqas għandhom biex jibgħatu tfal l-iskola. Stephen Aksisa qal li l-organizzazzjoni qed tissostni wkoll madwar 15,000 seminarista minn madwar id-dinja fl-istudji tagħhom fit-triq għas-saċerdozju. Semma li proġetti riċenti li daħlet għalihom Aid to the Church in Need Malta hi għajnuna ta' emerġenza fl-Ukrajna u qed tgħin billi tipprovdi ikel, kenn u bżonnijiet essenzjali u tagħti mezzi lill-Knisja Kattolika Ukrena biex tieħu ħsieb lil dawn l-insara. Proġett ieħor u dak ta' Ġerusalemm tal-Lvant u Gaza. Is-Sur Aksisa qal li minn Ottubru tas-sena li għaddiet is-sitwazzjoni f'dawn iż-żoni marret għall-art drastikament u t-turiżmu lejn Ġerusalemm waqaf u għalhekk il-komunità Kristjana li kienet tiddependi mit-turiżmu spiċċat bla xogħol. Kompla jgħid li s-sitwazzjoni f'Gaza jqar bil-komunità Kattolika kellha djar ibbumbardjati u ħafna minnhom tkeċċew minn djarhom.